B'investiment ta' €1,600,000, Infrastruttura Malta lestit il-proġett tal-bini mill-ġdid ta' wieħed mill-mollijiet tal-vapuri ta' Għawdex fiċ-Ċirkewwa. Infrastruttura Malta bdiet dan il-proġett is-sajf li għadda bit-twaqqih ta' ħafna mill-istruttura tal-moll il fuq mill-livell tal-baħar u b'tiswijiet estensivi tal-pedament tiegħu taħt l-ilma. Il-perit ta' dan il-proġett spjegat li minħabba ħsarat kbar fl-istruttura tiegħu dan il-moll qadim ta' 100 metru ma setax jintuża b'mod sigur biex jorbtu miegħu il-vapuri ta' Għawdex. Hija saħqet li wara t-titjib kbir li sarlu li kien jinkludi diżinn ġdid tal-gverta, dan il-moll issa huwa aktar sigur għal ħaddiema li jorbtu l-vapuri u biex il-passiġġieri u l-baħrin jitilgħu abbord u jinżlu lura l-art. Bħala xogħlijiet kien hemm ħsarat kemm taħt l-ilma kif ukoll fuq mill-wiċċ l-ilma għal daqstant rajna li saru żewġ interventi. L-Aġenzija listit ukoll dawk li huma magħrufa bħala fender blocks li jinkludu wkoll is-safety walls sabiex jiġu evitati inċidenti fejn il-baħħara jistgħu jaqgħu mill-għoli waqt li jkunu qegħdin jorbtu. Waqt żjara fiċ-Ċirkewwa, il-Ministru għal Għawdex Klin Kamilleri spjega li dan il-mod ġdid issa ġie mmoddi lit Transport Malta u lill-kumpanija Gozo Channel li taħdem is-servizz tal-vapur bejn iċ-Ċirkewwa u l-Imġar biex jerġa' jibda jintuża fix-xhur li ġejjin. Qegħdin fi Kwejwan in-naħa taċ-Ċirkewwa fejn saru wkoll investiment min-naħa ta' Infrastructure Malta ta' 1.6 miljun fejn dan ukoll ser ikun ittoppjat nofs miljun ieħor min-naħa ta' Transport Malta sabiex proprju nofru nofru moll aħjar li jista' jilqa' fih il-vapuri tal-Gozo Channel. Il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Ian Burge spjega li dan l-investiment se jikkomplementa xogħol ieħor li għaddej fuq il-pont taċ-Ċirkewwa li kien mibni mill-Gvern Nazzjonalista li wara 6 snin li nbena il-konkos beda juri sinjal sew ta' deterjorazzjoni biex fuq kbar li seta' kien ta' periklu għal dawk kollha li jaqsmu dan il-pont. Hawnhekk għandna turija ta' xogħol li qed isir u sar b'serjetà kbira u ta' kwalità mentri fuq in-naħa l-oħra rajna il-terminal ta' Ċirkewwa li kien inbena b'konkrit difettuż u xi ħaġa li għad irridu insolvu aħna l-iżbalji ta' ieħor.